Jiena rrid li żagħżugħ f'kull forma tiegħu, f'kull ħila tiegħu jersaq biex ikompli jiffjorixxi, jkabbar, isebbaħ il-politika tal-Partit Nazzjonalista u jagħmilha aktar reali, aktar attiva u aktar tappella wkoll mhux biss għall-preżent imma wkoll għall-futur. Hekk qal Bernard Grech waqt il-programm speċjali fuq Net Television fejn insista illi ż-żgħażagħ iridu jkunu element kruċjali fil-ħidma tal-Partit Nazzjonalista. Sostna illi jrid jara li ż-żgħażagħ f'kull struttura tal-partit mhux biss biex jidhru iżda biex ikunu attivi fit-tnissiġ tal-politika tal-partit. Bernard Grech li wera x-xewqa li jkun kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista qal illi l-partit għandu bżonn jingħaqad u jiġġedded, iżda dan jista' jitwettaq biss bil-parteċipazzjoni ta' aktar nies minn kull livell tas-soċjetà, bil-għan illi pajjiżna jkollu oppożizzjoni b'saħħitha u gvern alternattiv. Mistoqsi dwar il-viżjoni tiegħu għal pajjiż qal illi rridu nirranġaw il-ħsara kbira li twettqet fir-reputazzjoni wara illi xi wħud ħatfu lill-Partit Laburista u sussegwentament il-Kurituri ta' Kastilja. Bernard Grech appella lil Maltin u l-Awċin sabiex jingħaqdu f'ħolma waħda dik illi nerġgħu nagħtu ġieħ lil pajjiżna barra minn xlutna. Wast qar illi jittama illi ngħaddu mill-eżami tal-Manival għax jekk l-eżitu jkun fin-negattiv, ir-reperkussjonijiet fuq l-ekonomija jkunu kbar. Spjega li huwa importanti li l-oppożizzjoni tibqa' semma leħen għall-ġustizzja sabiex infakru illi ħadd ma ul fuq mill-liġi la darba kawża tal-ħsara li ġabu numru ta' persuni marbuta mal-Gvern Laburista, inkluż dawk li ddefenduhom, illum il-poplu qed iġorr il-pis ta' dawn id-deċiżjonijiet. Iżda l-għajta tal-Partit Nazzjonalista m'għandix tkun biss kontra l-korruzzjoni, iżda għajta favur il-bniedem u favur il-viżjoni illi il-partit għandu għal Malta. Mistoqsi dwar l-għajdut ta' elezzjoni ġenerali bikrija, Bernard Grech qal li jittama li l-Prim Ministru Robert Abela jieħu din id-deċiżjoni fl-interess tal-poplu mhux fl-interess tiegħu tal-Gvern Laburista. Dan fil-waqt li meta kien mistoqsi x'passi ser ikun qed jieħu jekk tiġi pubblikata xi ħaġa skandaluża fil-konfront ta' deputati tiegħu jekk it-tesserati jagħtuh fiduċja, Bernard Grech wieġeb illi huwa ma jħares lejn uċuħ iżda jieħu l-pass li jkun hemm bżonn b'mod ġust wara illi l-fatti jkunu konfermati. Mistoqsi dwar il-pagamenti ta' taxxa mħallsa tard u ammetta li se tagħmexa b'mod aħjar u li l-fatti juru illi dawn tħallsu sal-anqas ċenteżmu, filwaqt illi spjega illi dawn tħallsu fuq medda ta' madwar 4 snin minn fond tal-familja. Mistoqsi dwar l-għaqda fil-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li dan mhux biss obbligu lejn il-partitari iżda lejn il-poplu kollu. Insista illi il-viżjoni ta' tmexxija li għandu hija waħda man-nies u għan-nies. U rrid nara li d-deputati kollha jekk inkun kap jaħdmu on the ground. Ġo l-uffiċċju nistgħu niddiskutu, però fl-aħħar mill-aħħar ix-xogħol irid isir barra fit-triq. Bernard Grech qal li kull partit politiku jeżisti sabiex jiggverna u qabel ma l-partit jibda jaħdem biex jikseb il-fiduċja tan-nies għandu jikseb il-fiduċja fih innifsu. Qal li biex verament il-Partit Nazzjonalista jkollu politika li tappella l kulħadd trid tkun politika li tħoss il-polz tal-poplu u twettaq il-ġid fl-interess ta' Malta u Għawdex. Għall-stant u appella sabiex jitres u aktar idejat il-qudiem għax fi kliemu stess il-partit huwa miftuħ għal kull min irid ikun parti minn din il-mixja.